Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-istħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wera fiduċja b'saħħitha fil-Korp tal-Pulizija huwa xhieda tal-ħidma sfiqa li qed issir mill-istess korp favur it-tisjiet tas-sigurtà u ż-żamma tal-ordni. Fil-fatt, ir-rapport juri kif il-kriminalità f'pajjiżna naqset b'5.4% u bekk l-istrateġija tal-korp ta' aktar preżenza fil-komunità qed tkompli tipprevjeni l-kriminalità. Dwar dan, One News tkellem mal-Ispettur Mark Cremona fih dan il-proġett tal-Pulizija fil-Komunità li spjega kif dawn ir-riżultati huma frutt il-viżjoni tal-korp li qed tingħata l-ħajja anke permezz tal-istrateġija ta' trasformazzjoni tal-korp li tnediet fl-2020. Qed nitfgħu l-komunitajiet tagħna fiċ-ċentru tal-operat tagħna. Il-community policing bħala timijiet huma l-bażi ta' dan kollu u dan qed jgħin biex apparti li nkunu iktar effiċjenti fix-xogħol tagħna nibnu dik ir-relazzjoni li eventwalment qed issarraf f'relazzjoni tajba mal-pubbliku fiduċja iktar b'saħħitha il-pubbliku li qed ikollhom fina bħala korp tal-pulizija. U wastqar li apparti minn hekk ir-riżultati oħra tal-ħidma tal-Pulizija fil-komunità hemm korp aktar speċjalizzat li wassal biex il-pubbliku jħossu ferm aktar komdu biex jgħin l-uffiċjali tal-pulizija fix-xogħol tagħhom. Il-beat officer qed ikun speċjalizzat taħt il-kappa ta' community policing li mhux biss qed jibni ir-relazzjoni bejn ir-residenti, il-komunitajiet tagħna u il-korp tal-pulizija, imma qed jgħin biex ikun ta' għajnuna lil dipartimenti speċjalizzati fih dan il-korp tal-pulizija għaliex fil-verità dawn il-pulizija qed ikunu l-għajnejn u l-widnejn tal-korp tal-pulizija. U dan qed isarraf billi qegħdin naraw riżultati pożittivi anke fejn jidħol ir-reati kif qed jiġu solvuti b'mod iktar effiċjenti. Dan l-istħarriġ notat ukoll mill-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri li fis-qarrija spjega kif dan l-istess ħarriġ mhux biss qed juri fiduċja għolja fil-korp tal-pulizija, iżda jeħtieġ jittieħed fil-kuntest tar-rapport dwar il-kriminalità li ġie ppubblikat il-ġimgħa l-oħra mill-kriminologu il-Professur Xavier Formosa. Il-Ministru fakkar kif il-proġett tal-Pulizija fil-Komunità ħalla l-frott u b'miżura tal-budget tal din is-sena dan il-proġett issa se jkun mifrux mal-pajjiż kollu. L-istħarriġ tal-NSO wara kif aktar minn 90% tal-pubbliku għandu fiduċja fil-korp tal-Pulizija. Minn dawn 45% għandhom fiduċja għolja jew għolja ħafna, waqt li 45% qalu li għandhom fiduċja medja.